Ember u s-supporters l-oħrajn kif imorru flimkien fil-ground. Mela, Ember supporter kbira tal-Hamrun. Inna seasons sħiħ dejjem il-ground. Ember dejjem miegħi. U mal-komplement tal-familja. Ċelebrazzjonijiet kbar. Nisperaw li nkunu kollha flimkien nkomplu nafdu pjaċir. Naturaw dexa l-ħamru fidejk aħna fdajna fmu biex nidin tmexxi l-qudiem qed tissemma kull imkien fi ftit żmien ġennint ħamru sirna kbar wisq bil-ballu u ta' dan kulħadd Ħanaraw briju kbir biex niċċelebraw kollha flimkien. Xi fisser għalikom Joseph Portelli? Joseph Portelli raġa poġġiena fejn ħaqqu l-Ħamrun u bis-saħħa tiegħu qed ingawdu u ħankomplu ngawdu l-qudiem iżjed fil-futur. Spartans Champions ta' Malta.